Ta' sfortuna li jekk tapplika legalment għandek ċans ikbar li tirnexxi u dan hu messaġġ ħażin għall-artisti kollha. Kien dan il-messaġġ li twassal mill-President tal-Assoċjazzjoni Maltija għall-Arti u d-Divertiment Howard Key de Bono għat protesta li saret mill-artisti lokali. L-artisti preżenti saħħu li x-xogħol tal-artisti qed jitqies bħala wieħed mhux importanti u ma qalu li ilhom ma' 16-il xahar magħluqin b'riżultat li numru kbir ta' artisti diġà marru jfittxu xogħol ieħor. Net News kellem ma' Howard Key fejn spjegalna iktar lan ta' din il-protesta. Ma nistgħux naċċettaw li hemm attivitajiet qed isiru xorta waħda u mhux qed jimxi mar-regoli. Li hemm industri li huma forsi aktar intitolati minnha u aħna le. Preżenti għal din il-protesta kien hemm il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Kultura Karl Guder. Intant, waqt dan kollu ġew mħabbra protokolli ġodda b'rabta ma' attivitajiet kulturali u artistiċi li ġabu magħhom aktar konfużjoni bl-introduzzjoni tal-pubbles. B'reazzjoni għall-appelli tal-aħħar jiem, l-awtoritajiet spjegaw li mill-5 ta' Lulju l-avvenimenti tal-massa jistgħu jsiru iżda trid tiġi applikata r-regola ta' mitruħ kull bubble. Il-numru ta' restrizzjonijiet abbinati ma' dawn qed iwasslu biex dan ix-xaq ta' dawl jidher daqs li kieku impossibbli li jsiru xi tip ta' avvenimenti ta' dan it-tip. Dan hekk kif għal kull bubble trid tiġi applikata distanza fiżika ta' mhux iktar minn persuna waħda kull 4 metri kwadri. Jrid ikun hemm entratura u ħruġ għal kull bubble u jrid ikun hemm ukoll faċilitajiet u staff assenjati għal kull sezzjoni. Iżda biex jiġu applikati dawn ir-restrizzjonijiet kollha, wieħed jirrikjedi li jsib post kbir biżżejjed biex iservi dawn il-bubbles kollha, li ma postijiet ftit li xejn għandna minnhom f'pajjiżna, barra l-ispiża li tiġi biex jiġu akkomodati r-restrizzjonijiet kollha. Ta' min wieħed jinnota li kull min se jattendi dawn l-attivitajiet irid ikun imlaqqa b'mod sieħ filwaqt li jippreżenta ċ-ċertifikat tal-vaċċin meta jibbukkja minn qabel. Wieħed ma jistax jixtri l-biljetti mal-bieb. Dan filwaqt li kull persuna trid tibqa' bil-qiegħda waqt li tilbes il-maskra f'kull waqt, sakemm persuna ma tkunx qed tiekol jew tixrob. L-udjenza tista' tkun ukoll bil-qiegħda fi gruppi ta' mhux iktar minn 6, b'distanza ta' 2 metri bogħod minn gruppi oħra. Intant, biex tfal ta' bejn il-5 u 11 sena jattendu għal tali attivitajiet, iridu jippreżentaw test negattiv li ma jkunx sar iktar minn 24 siegħa qabel l-avveniment filwaqt li jkunu ma' adult li jkun tlaqqa b'mod sieħ.